Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazie, Andrew. Grazie lilek, Sajan, li l-għajtni għawnek. Illum ħajkonna suġġett differenti, forsi mill-oħrajn. Bl-evidenza. Għax ovvjament ħajkonna filmati autentiċi, kif ukoll ħanħallu l-telespettaturi ukoll jaraw, forsi ukoll jikkommentaw dak li qed jaraw. Nista' ngħidlek nistgħu nibdew bl-ewwel filmat li qed jidher bħalissa, ir-razzett tax-xitan, ma nafx jekk smajtx bih inti ir-razzett tax-xitan. Smajt bih ma qatt ma kont naf fejnu. U ma jisibuħu bl-Ingliż, jisibuħu bħala The Devil's Farmhouse. Dan huwa fl-akwati tal-Mellieħa. Bażikament dan ir-razzett hemm leġġenda wkoll jekk tfittxu fuqu li nbena fi żmien 3 ijiem f'maltemp qawwi. Ħastja? Issa hemm min jgħidlek illi Rid ikun hemm power ta' Kristu biex inbena fit-3 ijiem. Dina hija ġast leġġenda tifhem, biss però jgħidu dan kien razzett, mbagħad spiċċa ovvjament abbandonat u spiċċa mitluq, li spiċċa u mbagħad ovvjament sar burdell hemm ġew. Burdell jiġifieri nies prostituzzjoni, drogi, qed tifhem, allura jisu spiċċa ċertu enerġija negattiva. Dan ir-razzett. Jista' jkun saru wkoll ritwali, ma nisplodu xejn, tifhem? Biss però f'dan ir-razzett ġatilna esperjenza xejn misabiħa. Fil-fatt kif qed intaraw fuq il-filmat nistgħu ċertu diskors qed tifhem bħal il-kelma dejjaqtni. Grazzi. U x'isimkom għandkom xi isem? Ġarrepet, jek joġbu. Tista' tgħidilna xi isem milli intom it-tnejn minn tagħkom? Paul, inti Paul għal jista' jkun? Kif dan il-qum il-kamra? Kif dejjaqtu vera kienet ċara. Lil min dejjaqtni? Tista' semmi ismu? Min dejjaq minna kollha? Eġġa semmi ismu? Da bażikament kien hemm persuna kellha daqsxejn it-ton tagħha kien daqsxejn veru għoli u din ovvjament dan l-evidenza trid tipprova tiġbed l-attenzjoni. Imbagħad ovvjament f'dik il-ħemda, f'dak il-dlam, forsi xi dik innaqażifa riħ kiesa ħdieħel. Ovvjament kollox ma kollox u tidħol fuq oċortok kif tisma' dik il-kelma dejjaqtni anke t-ton kif ħarġet ma kienitx kelma ta' bniedem normali, tifhem? Kien bniedem irrabjat allura jsek tibda tibża li ħajġi xi ħaġa hemm ġew, tifhem? Huwa post abbandonat minn kulħadd, m'hemmx residenzi li jgħixu hemmhekk, jiġifieri mingħajr ma trid qed tifhem ħadħossok iktar qed tifhem. Nistgħu nitkellmu daqsxejn fuq l-Livy Box hawn. Il-Ghost Box. Il-Ghost Box.
Xejdu la EVP, L-EVP, Electronic Voice Phenomenon, u vera fenomen għax huwa misteru għal ħafna nies, jiena minn hawnhekk il-nsellem il-memorja ta' Frank Sajla, inti tafu l-tajna miegħu hawnhekk. Kien raġel sew tal-osja. Kien raġel sew ħafna, da bażikament kien bniedem xettiku kbir u kif orejtu introduċejtu din il-famuża Ghostbox dal-apparat tgħidu li Ghostbox x'inhu ma ħanfhemkom x'inhu. Da bażikament huwa apparat żgħir radio, sweep radio, iqabbes il-channels, issa bej frekwenza oħra, ikun hemm il-famuż white noise. Dak it-textis bħal ma taraw dak ir-ross fuq television. Biss però dal-apparat ovvjament inti meta tistaqsi mistoqsija, mhux dejjem xi kultant ħa toħroġ tweġiba. Sewwa, issa tweġiba normalment aħna meta ninvestigaw tkun tagħmel ħafna sens għal dak li tkun staqsejt għalih. U palma ġara f'dan il-każ tar-razzetta x-xitan. Issa jien qedlek wara l-kwinti qedlek li jinxetti kont fuq għax peress li The Book of the Dead jgħidlek li the dead don't speak. Mbagħad tifhemna Mirko kif femti li Mirko inti. Xo as-saċ mhuwiex il-vuċi tiegħu fuq mikrofon u qed juża qed jimmanipula l-frekwenza aktar milli qed għax kieku tisimgħu fil-kamra. Kieku tisimgħu fil-kamra kieku jippikja. Jiġifieri kienet interessanti di. Ittallim xi ħaġa oħra llum. Huwa misteru wkoll. Għax anke dawn li huma xettiċi jgħidulek li huwa misteru għalihom. Għax kieku tgħid ħarġet kelma li m'għandax taqsam xejn, tgħid mela hemmhekk hemm xi ħaġa li forsi tippikja minn fuq radio. Imma issaqsi xi ħaġa u jirrisponduk xi ħaġa li tagħmel sens għal dak li tkun qed tajt, allura xi ħaġa hemm bil-fors. Issa tipo ir-razzetta x-xitan. Ma nadatawh diġà isem xejdi. Mbagħad issib pereżempju bħal postijiet demp ix-xitan. U dejjem ikun hemm xi ħaġa li jkun hemm jisu tikka ta' paranormal, misteru, mdawwar. Jiena nħobb qabel nidħol fil-post nħobb nagħmel naqra riċerka sewwa. Tgħid li għalfejn. Ħalli jiena meta nsaqsi il-mistoqsijiet ħajkunu relatati ma' dak li hemm ġewwa l-binja. Qed tifhem? Għall-argument. Ġieli morna f'postijiet fej kien hemm murders li dal-waqt ukoll ħanurulkom fuq l-screens tagħna kien hemm raġel, ovvjament illum il-ġurnata Alla sajjaħlu u ma nistgħux noroh fuq il-televiżjoni, imma nistgħu niblerjawh fej qatel mara tiegħu stess ġewwa daru stess. Għalfejn? Għax skont kif kwotaw illi qabada ma' ħaddieħor. Ovvjament dan ma mhix tajjeb għax inti qatt m'għandek tieħu ħajja ta' ħaddieħor. Imma ovvjament aħna min-naħa tagħna morna biex nagħmlu l-investigazzjoni tagħna u r-riżulta illi id-dawl f'ħin minnhom kif dejna nsaqsu l-mistoqsijiet dan id-dawl intefa'. Xarwaqtu. Awwa kbira. Tista' terġa' titfilna d-dawl jekk jogħġbok. Grazzi. Grazzi lei. Le tibżawx. Jekk ħad tibżawx. Le ma nagħmlix tibżaw, aħna Però forsi għal minu xettiku ħajajdli imma forsi kien hemm xi ħadd wara il-kameras. Kull ma konna tlet minn nies li dirna fuq il-filmati, qed tifhem u ġifieri allura tgħidula xi staqsi mistoqsija u jintefa' d-dawl b'kombinazzjoni dik ma ġratinix darba biss għal darbtejn tlieta wkoll. Ġifieri inti bħala persuna issaqsi mistoqsija u jinqata' d-dawl. Tgħidli kombinazzjoni? Strambo. Jiena għara strambo. Għax tipo jinnof. Hard to believe kultant. Innob kif kienet u l-switch. Ifimni, bħala switch ma smajniex xi faqqa. U nob minn dak li jdawwar, tifhem? Minn dak l-antik li jdawwar. Id-dimmer, eżatt proset, id-dimmer. Ġifieri ma tgħidx intefa' darba u daqshekk, allura meta ġejna saqsajna u reġgħu intefa' kombinazzjoni wkoll kienet. Forsi jom jħajdek forsi kien hemm xi for fl-switch. Jien ma niskludi xejn ġifier minn ħadd. Kien esperjenza r-raġel. X'inhu? Ġodiddax kien esperjenza r-raġel. U ovvjament tant kien imbeżza mill-istajt nifhem għall-bidu illi kien jagħmel il-merħ miegħu mal-art biex ikun iħossu iktar protett. Ovvjament, bażmien dera hemmhekk hemm ġew illi
jisu kien xejn għalih, tifhem, li jgħix ma' din l-evidenza. Imma beda jimla rasu li kien ħuħ, għax ħuħ kien reliġjuż u ħaseb li ħuħ jgħat miegħu. Jiena li hija bħala investigatur nemmen, u anka jaqbel ovvjament Antoine Cortis il-luminaw, li dak ma kien xejn ħlif il-mara tiegħu hemm ġew. Provat forsi tagħmel kuntatt miegħu jew forsi ma kienx mistrieħa, għax ovvjament ġiet maqtula. Jista' jkun hemm ħafna affarijiet oħra. Ovvjament li aħna ma neskludux ukollu. U kif kien bħala kif naqbad ngħidlek? Kif kien ħares li ewwel ħaġa, ġifieri kien imbeżza ġod id-dar? Jew kien relax fuqha? Għal-bidu kien imbeżza. Imma dak iż-żmien hekk relax li ntqajt miegħu. Dak iż-żmien kien għadda ftit żmien. U jisu kien biret imbagħad, jisu għalih l-affarijiet kienu tant saru normalissimi d-dar tiegħu li ma baqax għadi daqshekk każ. U ġabna d-dar biex jaqta' l-kundanna ma' min kienet jitkellem. Jiena b'xi 2019 kont mor ġodar. U rajt ritratti antiki, għazin 2009-2010 naħseb xi ħaġa kien sejt issa, xili naqalli kont mort għand dal-individu. U rini ritratt fej kien hemm platti fuq platti, u affarijiet ibbilanċjati, siġġu qiegħed fuq il-pontamen. Dik by the way Mirko jaf xi ħadd jagħmilha. Imma tal-platti diffiċli. Li għabi platti fuq mbagħad. Diffiċli. Platt fuq platt? Plattek, imma ġifieri platt. Platti fuq mbagħad. Siġġu fuq seq waħda. Ma ġiex platti bilanċet fuq is-siġġu. Interessanti. Insomma, l-istess drawħ. Tipo jien kieku ma nafx minn. Pereżempju kellu esperjenza oħra. Jista' jkun xi tip ta' illużjoni? Ma nafx qed nistaqsi forsi. Le, dak kif qabad il-platt, pum, waqa' kollox għalli. Waqa' kollox. Ma. Jien ovvjament minn nagħti bħal San Tomas. Nejja rajt ir-ritratt, ifhem, l-ewwel bdejt naħseb li Ritnara biex nemmen. Allora bdejt naħseb li diffiċli biex tibbilanċja siġġu fuq il-ponta sakemm sieħbi jagħmilha imma domla nippruvawha. U mbagħad tqajt ma' Mirko qalli jaf wieħed jimla kamra sieħa bis-siġġijiet. Fuq il-xismu, u imma mbagħad tal-platti hija diffiċli biex tarreplika ħafna, diffiċli ħafna. Imma eżempju kellu esperjenza oħra fejn kienu jilagħbu l-PlayStation, kienet għadha PlayStation tu dak iż-żmien, għalli u fejn kien hemm il-PlayStation qabdet titriet waħedha, għalli xejn ma bdejt triet, għalli fejn kien hemm il-unit tal-PlayStation qabad jitriet. X'taqbad nagħmel daw affarijiet. Inħobb ninvestiga mbagħad wara nanalizza qabel nasal għal punt li ngħid nasal konklużjoni qed tifhem għax jista' jkun hemm ħafna affarijiet wara dan kollu. Ġieli morna ġo postijiet aħna fejn jgħidu nisma' jaħsbu li hemm xi ħaġa fir-realtà ma jkun xejn. Kun xi fol. Anki jommu pereżempju kienet tistiva l-bottijiet tal-preserves u mbagħad issibhom barra. Terġa' qedlu mhux forsi dimensja jew da għalli le. Issa smajt storja oħra dik li jgħidu l-affarijiet u jgħidu wara qegħdin hemmhekk biex ikunu żgur li qegħdin hemm. Ħabib tiegħi kellhom dar il-Gudja. Dar sabiħa konvertewha għall-ostja u dejjem isibu l-affarijiet neqsin. L-iktar li kienu jsibu neqsin iċwievet, eżempju, minn għalija li ħallethom hawn. Mhux imkien oħra ma jsibux hawn, imma mbagħad kienu actually jgħidulhom jiftehmu bejnethom tara ħan nitfa' ċwievet hawn, mmorru jagħmlu fattihom ma jsibuhomx hemm. U mbagħad meta jsibu? Jerġgħu jiġu jien-nofsija wara. Jerġgħu jiġu hemmhekk. Basta jittantom letteralment. Il-fenomenu huwa trickster, fim, iġalek men taħseb, iġalek tibża, jien naf jitnejjek bik fim ftit kliem. Huma mistieru wkoll fl-aħħar mill-aħħar kifni. Nixtieq ukoll kif jagħtaw nirrakkontalkom storja oħra rigward missieri. Missieri għadda għal ħajja dejjem fl-2021. Niftakar meta kien l-isptar missieri qabel titejn ommi u għalla biex tieħu ksieb il-lolieda għalina ovvjament. U dak il-lejl tista' tgħid tela l-ħajja ta' dejjem. Il-lejl ta' wara ommi kienet id-dar waħedha, ovvjament jiena ħriġt ovvjament biex nipprova nissoċjalizza naqra noqgħodx id-dar. Xi ssija bikrin ta' filgħodu ommi tħossi xi ħadd missela idea kif qegħdin bħalissa taraw fuq l-screens.
U kienu swaba, ovvjament, ommi għamet, ħasbet illi jieni għat id-dar u għat niprofa namel xi ċajtament tiegħi. Ovvjament ir-riżultat irrealizzat li ma kien hemm ħadd id-dar. U ma nafx x'taħħa dak il-ħin qalet ħanieħu ritratt. U batituli, ovvjament. Interessat kif qegħdin pressati. Il-fenom huwa illi li dejn kif inti interaw bħalissa fuq ir-ritratt, għalija ovvjament il-kollega tiegħi ukoll li mara l-ħajta dejjem Frank Bsajla li huwa xettiku kbir f'dawn is-suġġett. Ma żgur. Ukoll għalli dawn mhumiex idejn ta' bniedem. Issa aħna annimali d-dar dak iż-żmien ma kellniex. Jiena nixtieq inħalli f'idejn in-nies, it-telespettaturi li qed jarawna, x'jaħsbu li huma dawk l-iswaba kif qegħdin taraw. Ma tistax tkun ommi għax kif huma l-iswaba qegħdin man-naħa ta' wara. Kif qegħdin ovvjament jidhru fuq ir-ritratt. Il-fenomenu stramp jien naf tipo kombinazzjoni għax. Eżatt il-lejl ta' wara. Ta' wara limit missierek. Jiena smajt stejjer pereżempju fejn imut xi ħadd li jiġi minn xi ħadd ieħor u pereżempju esperjenzaw affarijiet strambi bħal tipo jinnaf jew jibdew jisimgħu il-bibien jingħalqu jew xi tieqa tinfeta jew xi ħsejjes jew xi ħadd qisu jew tipoġġi ħdejhom imma m'hemm ħadd. Ġifri daw kollha hemm ħafna affarijiet illi ma tistax taqbod u tajt u tagħla u tajt għaxek jew għaxek. Jekk pereżempju missierek u għamel dil-bicċa xorqabat id-dej ommok. Tipo, jenna forsi biex jatik għanfert l-ommok. Min jaf, jew biex jgħilek għaw isma xorta u ħajja wara l-mewt. Peress li inti t-investika l-paranormal. Dik waħda mill-affarijiet. U jistajt il-kas, u kol jistajt il-kas biex jgħidra jena unnek ħadni. Għattifem, jistaj kunu ħafna affarijiet. Apparti jekk ġawna affarijiet oħra d-dar imma evidenza m'għandix darba minn jgħid koll ma dar ħabib tiegħi Frank Bsajla. Għattiela di. U jgħid fik ċina niekol u jgħid fuq il-mowbajl jew nitkellmu u f'daqqa u ħin nisma' lill-ommi tgħajjad. Qalt li tipo ma kellekx fejn twadbu l-ballun? Qed ballun jiena. Ovvjament qamet qalt li dal-ballun li għandi f'idejja. Dak minn fejn ġie ma il-ballun. U Frank Bsajla għalli tipo xiru jiġi bda jisma l-istorbju d-dar. Sa' kem kienet għed tinħasel, dan il-ballun ma tafx minn fejn ġi, ovvjament, u spiċċa ma dara. Jisu ċaħat bela l-ballun f'dara, ovvjament u għedċi taġina l ħarġi smajt, għajma. U l-ballun għadu għandek? Dal-ballun għadu għandi, nista' noħodlok ritratt, u sempliċement ballun zaħir, normali ballun. Zaħir tal-plastik, spiċċa, waqt li tinħasel ommi f'dara dal-ballun. U ma kienx għandkom qabel, ġviri? Ma kienx għandna dal-ballun qabel, dak huwa l-misteru. Hija interessanti ferm. Imma l-ballun mhix ġurmamun. Plastik jistgħu kif ħanaqbad ngħidlek daw li tistagrabbjhom fil-baħar qed tifhem. Bla l-inżar ta' tfal, tifhem, bla l-inżar ta' tfal. Mhux xi ħaġa tal-ħadid jew jiena. Dal-ballun sempliċi li jabu tfal bih. Huwa misteru għalija wkoll, x'anke jiena nħsat waqt li kont qed niekol waqft niekol. Dwar il-messaġġ li kont irċevejt. Iva, il-famuż messaġġ niftakar, bażikament il-mobile ta' missieri ma kontx naf fejnijat, u ġifejt messaġġ mill-mobile tiegħu. Qed nara detti fuq il-mobile tiegħi. Ovvjament tipo qed għamilt ngħinek tipo like kif se taġi, jekk il-mobile ta' mistieri naf li kien għandi d-dar ma nafx fejn kien qiegħed. Għax kont fajtu x'imkien biex kemm jista' jkun. Ma qodx inħarġ li il-mobile ta' mistieri għax ovvjament tiġini diqa ġo fija. U ġivejt messaġġ minn għandu fejn qal illi tipo jiena għadni hawnhekk. Xi ħaġa li ovvjament tidħol f'qoxortok. Impressjonanti għadi. Jekk nipprova nsibu l-messaġġ norjulek sajjan. Darba rejtuli. Ġviri naf li bekk ġo moħħiet jekku xinti jew kuġinuk. Ekku, dawn huma affarijiet, allura tgħid tipo allura kif kombinazzjoni jew xi ħaġa li vera demmek. Għax dan ovvjament wara bniedem jgħaddi l-ħajja ta' dejjem, wara bdew jiġu l-affarijiet, ġifieri xi ħaġa mhux posta naħseb li kien hemm. Forsi li tiwassal xi messaġġ minn naħa tiegħu u nixxielu b'xi mod. Tifhem jekk toqgħod tissegwi ta' Keith Parsons, iwasslu messaġġi minn hemm minn. Anke jiena nitkellem qed illaqlaq fuq għadha l-biċċa tax-xogħol. L-iktar Isa kienet il-bieraħ il-biċċa tax-xogħol. L-unika każ li huwa approvat
U hemm każ provati ġifieri. Provati ma xjentifikament, provati. 100% mhux xjentifikament kif ġew konsegwentament l-affarijiet. Aha. Dim li jidher kien hemm waħda inqatlet mir-raġel tagħha u omma bdiet dejjem titlob imma xi ġralek għax ma kinux jafu biex mietet, fimta? U kienet pregnant. U bħal speċi damet titlob u wara xi xahar deritela t-tifla u deritela b'mod ta' xi ġrala, femt? Ġifieri għax peress li kellha rasa diżlogata, femt? U deritela ġu xi mera pereżempju deritela bħala viżjoni ma tkellmitx bħal metla kien. Mhux waqt li kienet rieda toħlom forsi. Le, għajma kienet marret għand il-pulizija ma bidix jemminha, marret għand il-qassis issa konvinċietu, l-qassis mbagħad mar mal-pulizija, fetħu l-qabar, ġabu t-tabib u skoprew li kienet kella rasa diżlogata, ġifieri maqtula. Tant kemm għallaqa li għalla rasa imposta. U dak l-unika każ hemm plakka ġifieri li jgħid li dal-każ huwa solvut minn fantasma. Jekk insibu Mirko, kellek dak id-dawl. Dak il-famuż dawl. Dak il-dawl famuż, konna morna ninvestigaw ġo Birmula Museum, hija ovvjament it-Tri-Cities, il-Bormla, minn sejrs bħalħa Bormla, minn hawn nixtieq insellem il-John Vella li kien laqana ġewwa dan il-mużew. Bażikament dan John Vella jgħix fih u jorqod hemm ukoll. U stess jgħid li għandu l-evidenza, fil-fatt għandu proof of evidence, għax għandu file mim l-evidenza li qabad hemm ġew fosthom mara bil-velu. Da ma ngħidu xina, jista' jikwotaħu, John Vella. Bil-velu l-antika pallonnella jew velu normali. Issa l-onnella kif rajta jien, imma forsi jista' jispjegana aktar fid-dettall x'qabadu. Għax għandu ritratti vera id-dettaljati. Dana meta ħammorru hemmhekk jista' jagħmlilna bħala tur dan John Vella u analizzajthom u jidhru li huma awtentiċi. Ma niskludi xejn imma hekk jidhru ma ħadthomx miegħi dar biex ngħid ifhem. Inkunna aktar kwiet inkun nista' ninvestiga aktar fid-dettall, però jidhru awtentiċi ritratti. U hemmhekk badna ħafna evidenza interessanti, Ma nemminx li kollox jista' jkun paranormal, għax jiena nħobb ninvestiga u nanalizza. Jew tagħti spjegazzjoni bħalma darbet li tal-microwave. Tal-microwave dak darba minnhom morna ġo Karrejja l-Ħamrun. U niftakar kien hemm persuna għalinna li għandu xi ħaġa paranormali d-dar, mentru kull ma kienet kellu problema fil-microwave. Dan ovvjament l-iskop tiegħu kien biex jitlaq minn hemm imur jirrapporta bl-evidenza li ntuħ l-awtorità ta' djar, biex ovvjament ibidlu il-post. Kjar kemm vera trid toqgħod attent fl affarijiet. Għax jaf daħluk in-istess f'basla li biex toħroġ minna li jgħaddu snin twal. Imma għalih kienet xi ħaġa paranormali. U ħada għalina bħala paranormali biskop biex u jitlaq minn din ir-residenza, ma kienx kontent. Ġifieri mhux għax vera kienet jesperjenza. Ġifieri xi kultant istiblok in-nies li jippruvaw jitqu bik għall-iskopijiet ta' magħhom. Tajbeda di ostja. Għalhekk aħna noqogħdu konxi u aware għal dak kull ħaġa qegħdin nagħmlu. Qegħdu nkunu 100% fuq dak li qegħdin nagħmlu. Dak id-dawl vera stramp ostja. Dak kif qegħdin taraw bħalissa fuq il-filmati tidher dak id-dawl miexi u jisparixxi fix-xejn. Minn kemm rejtna affarijiet ma naħati ġifieri l-opinjoni tiegħi. Issa hemmhekk nixtieq ngħid ukoll li hemmhekk m'hemmx ħġieġ, forsi tgħidu li hemm xi marat tirrifletti. Għax jiena kont hemmhekk mort filgħodu mort filgħaxija. M'hemm l-ebda mera li tirrifletti. Kieku tfajt torċ kienet ħatturi iktar. U mhux ħaturi dik it-tip ta' dawl miexi b'dak il-mod, daqqas. Waqas xi fler mill-lens forsi jew hekk. Ifhimni, jiena ma nħobbx ngħid mill-ewwel naqta' konklużjoni hija paranormali, però kif inhi tqanqal ħafna dubju wkoll. Stramba,
Jina qatt ma rajt ħaġa dak Dik il-fenomenu. CCTV. Issa dak huwa miġbud minn CCTV kameras apposta li jkunu mamrin apposta b'night vision u bl-infrared. U kif qabattu hekk kantu tiddawru CCTV? Dak bażikament aħna nagħmlu l-investigazzjoni, jkun hemm l-investigaturi din jinvestigaw fil-kmamar u nħallu wieħed fil-control room. Fil-control room jiġifieri jkun hemm bniedem ħassa ħin kollu mal-kameras. Ovvjament dan avveċinana u għalina isma' qed nara xi ħaġa suspettuża. U rina dan il-famuż dawl bajdani mexa ftit distanza u sparixxa fix-xejn. Jiena nixtieq nħalli fidejn telespettaturi qed jarawna biex jgħidulna wkoll x'jaħsbu minn dan id-dawl. Id-dawl huwa parti mill-fenomenu. Inti għandek ara id-dawl, ħsejjes, apparition, dellijiet. Huma kollha parti. Ma nixtieq niġbed l-attenzjoni dak il-fenomenu. Dak il-ħin meta kien hemm dak id-dawl ma kien hemm ħadd hemm isfel. Kull ma kien hemm kamera tirrekordja. Biss. Tirrekordja. Hemm xi tip jew mezz jew mod jew sistema ta' kif in-nies ikunu d-daru naf jesperjenzaw xi ħaġa. Jipparteċipaw xi ħaġa jagħmlu xi ħaġa mid-dar? Jew jinvestigaw fid-dar tagħhom stess jekk Hemm jaħsbu. min jixtieq jipparteċipa jipprova xi ħaġa d-dar ovvjament qed nitkellmu adulti li jkunu jafu x'inhu ma jagħmlu. Hemm esperiment bl-ilma ta' kulħadd jista' jagħmlu. Bażikament l-ilma huwa xi ħaġa li ħadd ma jista' joqgħod mingħajrha. Jekk insib il-filmat nista' nibatulek ħalli forsi n-nies jistgħu jipparteċipaw aħjar u jifhmu aħjar. Kull m'għandek bżonn għal dan l-esperiment. Ovvjament, ilma, barmil u każett recorder mill-antiki li swipja. Ok? Swipe radio l-antika. Li tittamel, bażikament, taqbad il-vitt tal-ilma, tiftħu bil-mod u tħalli tek fil-barmin. Ovvjament, ma tridx ħallih vojt il-barmin fis-sens li tkun hemm naqra ilma biex tibda bil-komunikazzjoni. L-ilma jqattar fuq l-ilma li diġà hemm fil-barmin. Taqbad il-tape recorder u tibda tirrekordja. Tibda staqsi l-mistoqsijiet, ok? U kif tlesti, ovvjament inti bejn mistoqsija u oħra dejjem ħadħalli dak il-gap void, ħalli inti tħalli l-evidenza titkellem. Ok, kif tlesti mis-session, waqqaf it-tape recorder u għamel playback. Aħna fil-Kastana, meta minna dal-esperiment, konna ġewwa Bermuda Heritage, ovvjament unqabad isem ta' William. Da bizzegament dal-video tistgħu issibu il-filmat jgħid fuq il-YouTube, fuq il-page tagħna ta' Ghost Squad Malta, fejn irnexxina nagħmlu dal-esperiment u ħadem. Interessanti ostja. Waqt li l-maniżel qed tiswajpja channels imma jew tħallih fiss fuq static eżempju. Tiswajpja channels. Tiswajpja channels, tħallih jiswajpja u inti tistaqsi mistoqsija. Ovvjament, tħall bejn mistoqsija oħra tħalli ftit minuti biex tagħti ċans l-evidenza titkellem. Kif tlesti mis-session għamel playback. U wara tkun qbad. EV Box homemade. Tipo. Din hija sistema l-antika qabel ma ħarġet il-Ghostbox. Nienna f'esperiment. Hija investigazzjoni antik iktar minn tal-Ghostbox. Il-Ghostbox illum il-ġurnat għandek xi ħaġa handy, tista' tieħdu kullum kien miegħek u tista' tagħmel session fejn trid. Kien hemm xi sistema bil-gramophone fl-early 1800s. Ejja, mżej kif jgħidha ma ili li qrajta. Issa nixtieq nagħmel biex ninkun ċert li dan il-Ghostbox DVP, il-famuż Ghostbox li qed jaħdem sew, nixtieq naqbad il-Ghostbox miegħu però recorder u modelli ieħor differenti ta' recorder ieħor, tgħid li għalfejn. Biex nara bej recorder wieħed u l-ieħor il-kliem joħroġ l-istess. Dik kien qalili Frank Sajla. Għalli tix nagħmlu din it-tip ta' investigazzjoni u qatt m'għamilta. Taħseb li jaffettwa? Jistrat il-kas li jaffettwa. Jekk il-klim ikun differenti, allura jaf ikun hemm xi ħaġa illi ma tkun xejn fl-aħħar mill-aħħar, kun ġejja problematika mill-recorder. Imma jekk ir-recorder tista' jkun jaqbdu l-waves AM, FM, min naf. Allura għalfejn ġiri jinstema' kliem oxxen fuq il-Ghostbox. Fuq il-radio inti x'ħad tisma' kliem oxxen. Ma jaqbadhom fuq sibida u hekk u radios. Ha? Anka l-FM-meter kultant jaqbad. Jaqbadhom. Jaqbadhom, Malti mhux kollha jiddew. Xi Malti ma jidajx. Ma l-kurzita kifet fil-ftit tal-ħinilu
li l-mistoqsija u l-answer jagħmlu sens fl-imkien. Jien naf kombinazzjoni, ximma taqbad għanna, daw vera strambi għadha l-affarijiet. Fil-fatt kif rajtu fuq il-filmati l-ewwel, rajtu il-konverzazzjoni li għamlet sens. Għamlet sens il-konverzazzjoni, ma tgħidx kellek ġewx minuti Anki li mor tajjeb. U wara qisu ma baqax ikompli mal-konverzazzjoni. Konverzazzjoni kontinwa kollha tagħmel sens. Diki, jisa kem bnidem miegħek qed tikkomunika miegħu. U dak il-leħen ukoll. Is-sejra, smajta? Issa dik kull ma kellna dakinhar, kamera statik konna ġewwa sermun ħallejna waħda, in-nies jitkellmu normali u wara ftit minuti instemma dik-kelma sejra, però n-nies ħadd ma sema' ħadd il-ħin il-kelma sejra għax kieku kulħadd kien ħajprova jgħid xi ħaġa, pereżempju, isma' ċekku inti smajt dik il-kelma? Badnija biss mill-kamera li kellna għaddejja dak il-ħin. Tirrekordja. Mela hekk The Book of the Dead jgħid li il-mejtin ma jitkellmux. U meta taqra kod boħra jgħidulok l-istess li huma x'aktarx xi entità oħra mhux. Jista' jkun eskludi hemm xi portals oħra dimensjoni illi huma tippruvaw jikkomunikaw minn din id-dimensjoni min-naħa tagħhom. Huwa misteru kbir li l-bniedem ma jistax jagħlaq billi jgħid illi dawn l-affarijiet ġejjin bil-fors mill-paranormali. Kif inti tħobb titkellem fuq il-UFOs u affarijiet extraterrestri, jista' jagħti l-każ qed nikkomunikaw magħhom u ma nafux aħna. U aħna għalina qed ngħidu li hija xi ħaġa paranormali. Paranormali hija żgur għax hija xi ħaġa ta' barra minn hawn. Però ma niskludi xejn jista' jkunu affarijiet oħra wkoll. Jien qabel kont nisseparahom. Paranormal, UFOs, supernatural kollox għalih. Illum il-ġurnata ma nix nagħmel hekk, illum il-ġurnata niġbor kollox taħt keffa waħda. Ngħidlek li nifnaqbad li l-qudiem qed naslu f'dil-konklużjoni li kollox għandu konnessjoni ma' xulxin. Però peress it-teknoloġija nemmen li għadha l-bot, hija diffiċli għalina biex naslu għaliha. Għadna primittivi ħafna. Ħafna. U wasalna xemkien jinnemmen li wasalna xemkien dan tip ta' equipment li qed nużaw, però għadna l-bot. Jien li ma nistax nifhem sar-ġurnata tal-lum, meta ninvestiga jiena, dejjem insaqsi. Tgħidli x'issaqsi. Qegħdin kuntenti hawnhekk magħna. Qegħdin tibżgħu u darba kelli każ fejn spiritu kien qalli evidenza illi qiegħda beżana u qatt ma jgħidulek għalfejn huma beżana. Dik ġieli smajt u rajt ukoll. Jista' kien xi memorja ta' żmien forsi xi assedju tal-gwerra u qed jibżgħu li għadu ħajattakkahom. Ġieli provajt issaqsihom x'hemm min-naħa l-oħra, naf kif qegħdin mal-madwar tagħhom x'qed jaraw huma, jien naf il-forma fiżika tagħhom. Ngħidlek il-verità li qatt ma saqsejthom, iktar saqsejthom jiena jekk mhux kuntenti fejn qegħdin u darba minnhom saqsejthom ukoll. Ovvjament ma rridx indaħħal reliġjon, biss però saqsejthom jekk jemnux Ġesu, pereżempju. U risposta? U risposta kienet jew ma jirrispondux, jew inkella jgħidulek, mhux jgħidulek, tibda tisma' dak it-ton jisum xajtan, qed tifhem, li ma jridux jisimgħu bih. Issa jien nemmen ukoll li jaf ikun hemm spiriti madwarna li huma dawk it-tajbin u dawk li huma ħżiena. Jien iktar nemmen li meta nkun nikkomunika, nemmen li iktar ikunu spiriti ħżiena. Jiġifieri qatt ma pereżempju bdejt titkellem ma' xi ħadd li taħseb li huwa spiritu tajjeb u mbagħad tistaqsid id-domanda. Jew forsi naf. Ġieli provajt, ħafna minnhom ma jirrispondux. Ma jirrispondux. Jista' jkun pereżempju f'dil ħajja kienu malmin il-katekiżmu u l-Iżlam pereżempju għax anke l-Iżlam. Ma tantx nipprova nidħol f'kuntest ta' reliġjoni magħhom daw, iktar nipprova niskopri għalfejn il-memorja tagħhom għadha hemm biex nipprova ngħinhom imorru għal ħajja dejja. Imma jiena moħħi ma nafx jew jaħdem mod ieħor. Imma jien l-ewwel ħaġa li nsaqsihom kieku x'hemm, x'qed tara, x'qed tħoss, x'qed tipprova.
L-iktar niprofa nsaqsihom jien huma mistoqsijiet bażiki. Per eżempju, kemm qegħdin hawn magħna, x'ismek? Ħalli mill-isem inti mill-isem per eżempju meta semmewna l-aħħar darba semm William huwa isem Ingliż. U minn hemm inti tista' taqbad it-trufijiet li waslek minn kien dan il-bniedem. Li tagħmel sens ukoll. Aħna nagħmlu ghost hunt. Sawa. Jekk ikun hemm spiritu, jien daw id-domandi ħansaqsih. Jiġifieri, x'qed tara, x'qed tħoss, x'hemm, bil-kulur, black and white. U li kont insaqsihom ukoll qegħdin tibżgħu minn xi ħaġa xi kultant ikun qegħdin ikellmuk. Mbagħad jifqu f'salt. Allura nemmen jiena pereżempju darba minnhom Dan William meta komplet il-konverzazzjoni miegħu kien qalli li qed jibża minn xi ħaġa. U skoprejna li kien hemm l-għadu qed jiġi warah. Dak li konverzazzjoni sħiħa ġewwa Selmun, dak ma kienx jismu Selmun kien William u kelli konverzazzjoni oħra ġewwa il-famuż il-ġnien tal-Arusa tal-Mosta. Mek kelli konverzazzjoni tajba wkoll. Ovvjament daw kienu bankers ta' żmien l-Ingliżi illi ovvjament kien hemm soldati. Kif qatt ma ddilek hekk ma' moħħok? Issaqsihom dan affarijiet. Jien xi kultant nillimita ruħi qed tifhem għax inti qed titkellem xi ħaġa li m'intix taraħħa. Allura kemm jista' jkun noqogħdu attenti. Barret, m'intix tara, ma jiena pereżempju ma nafx, taf kemm hemm serje ta' domandi li nixtieq insaqsi. Issa ġifieri di ta' Kristu jisom daw id-diżappuntati. Talmu tal-im u marru hemmhekk u skopru li m'hemm xejn. Nistgħu nsaqsuha fil-ghost hunt li ħanamlu bejnietna. Nikdbu setta mistoqsijiet, ħanaraw naqra x'ħaj joħroġ minnhom daw setta mistoqsijiet. Kien hemm persuna oħra li kellha xi grif. Dak bażikament konna morna ġudar. Ovvjament ma nistax insemmi fej, però fuq il-filmati kif qegħdin taraw konna ġudar antika. Din il-persuna qaltilna li għandha xi ħaġa id-dar ħasbet li hemm xi ħaġa paranormali. U fil-verità hekk kien, kellha evidenza, fil-fatt kif qegħdin taraw kienna bozza li bażikament difir li kienet mitfija u għabda tixel. Jista' jkun kien hemm problema wkoll fil-bozza, ma neskludi xejn wkoll. Biss però kien hemm xi ħaġa aktar li xxokkjatni din it-tfajla li kienet magħna hemmhekk preżenti u l-ewwel qalt li inti mistejt li dari. Għattilha li jien mistejt lek dar taqas biss mistejtek jiena. Wara ftit ħassiet jisu bħal ħruf dara, qollet il-ħwejjeġ u sabet illi kellha girfa f'dara. Għandha nsemmija li di l-ewwel darba. Fil-fatt kif qegħdin taraw bħalissa fuq il-filmati għandha girfa illi ovvjament ma mletix jiżgur, mhux ħadd ikrefej l-annifisa di. Mhux hekk. Hija xi ħaġa stramba. U tidher prominenti l-girfa. Dik il-girfa. Kbira kienet żgħira bħala girfa. Interessanti ħafna. Biex tigref hekk, mhux ħadd igref bid-dwiever jista' jkun forsi jiena kolli dejjem ħafna possibilitajiet ġo moħħi, jista' jkun kien hemm xi residenti hemmhekk illi ma laqgħunix u ma kellhomx grazzja ma' din il-persuna u girfuha, jista' jkun il-post kien hemm xajtan. Min jaf. Jien dejjem inħalli is-suġġett lill-telespettaturi li qed jarawna biex jikkummentaw fuq dan il-footage awtentiku li qegħdin jaraw bħalissa. Ġieli smajt bl-iktar evidenza accurate 100% li hija l-iktar esperjenza li qatt ma ninsija kienet l-ewwel esperjenza tiegħi tista' tgħid. Dak bażikament konna morna Manuel Island. Qed dejwa. Interessanti ħafna u dħalna niftakar ġo sala u ħassejtni min iġkomdu konna jiena u 3 irġiel oħra. U rajna affarijiet imnaqxin fil-ġabla, slaleb bil-maqlub. U tipo kif konna hemmhekk rajna din naqra ta' kamra sala edna mela dik is-sala kbira. Is-sala kbira edna mela nagħmlu l-investigazzjoni nagħmlu hawnhekk għax jidher interessanti. Mort matul il-ġurnata jew bil-lejl? Le morna bil-lejl. F'bil-lejl tgħidu. Kont għadek tista' tidħol? Ovvjament. Għal dawn ix-xettiċi jgħidulek bil-lejl fil-għodu. Jiena li nħobb immur bil-lejl għax fil-ħemda. Storbju ma jkunx hemm, allura tkun sa tiffoka aktar rigward ħsejjes. Niftakar xenna l-Ghost Box, għandi bħal equipment jgħidulu laser, jixel, aħdar, kun hemm xi tip ta' movement jaqbdu minn l-ewwel. Niftakar żgur, konna fil-kamra fis-sala
u nstema' bħal telefon mill-antiki minn dak li ddawwar idoq. Wara ftit sekondi naraw del kbir ta' raġel tant kien kbir illi rasu kallu jbaxxija biex jidħol. Għamel ftit sekondi u sparixxa. Dak li ħin aħna peress li huwa esperjenza tagħna dejna nħarsu lejn xulxin bajnejna. Tipo inti qed tara bħali. Taħseb li jiġu l-oħrajn il-persuni jew? X'inhu? Jiġu taħseb il-persuni l-oħrajn? Nista' ngħidilhom, forsi intik il-Facebook tagħhom, tikkuntattjhom, forsi jistgħu jirrikkontaw ukoll din l-esperjenza. Hija esperjenza tassew illi jiena li personali ma nistax ninsiha. Ġieli smajt bil-vejl. Le. Qed tisemmi dat tip ta' laser. Da kien hemm inġinier tan-NASA u xettiku kbir. Insomma, spiċċa minn man-NASA reżenja għax ġiratlu xi problema, insomma, bat ir-reżenja kien inġinier ġifieri mlaħħaq u mar jaħdem mal-kumpanija ta' ħuħ xi dana tiffiltra l-ilma. U kellu koll u dil-koll ħaditu ġodar fit-tali ħin, insomma, kellu jkun hemmhekk eżatt ġifieri għaluru isma' speċifikament fil-11 kun hemmhekk inti eżempju. U mar ħabbat il-bib u nfetaħ il-bib għax kien miftuħ imbexxa. U sab waħda mara qiegħda taqra mill-bibja u tnejn min-nies qegħdin għall-kub tihom. U insomma, u bdiet eżorċiżmu bdiet tagħmel. U insomma, u daqal mhux ħaniddilja ma' daw in-nies għal daw imġienen. U naħseb anki jiena kont naħseb. U qabad għala il-bib u talaq lem, imma kif kienet iħares lejha dil-mara bdiet timpunta subajja hekk lejh. U talaq id-dar għal xi żopp imġienen ċempel ix-xogħol tiegħu qallu terġgħux tibgħatuni ġod id-dar insew. Mar id-dar sar flaxija sajja l-ikel u kienet jiekol u minn taħt il-għajn ra xi ħaġa hekk għaddejja. Ġifieri. U għal iż-żopp għandi ġurdien issa. U għal issa fil-ħodu l-muru nagħmellu nassa għanabdu. U daħal jorqod, u kif daħal jorqod beda jħoss is-sodda titrijet għal l-ostja għal terremot ħareġ minn ġew sodda, insomma bdew jiġrulu ħafna affarijiet paranormali. Fosthom kien hija taqalla fis-sodda da flejl ħassru l-fenomenu ġifieri. Niżel il-liżar u ra entità qudiemu ġifieri. Qudiemu stess. Mela. U ċempel il-daw l-ostja tal-paranormal u daħlu dal-apparat tal-laser kif qed tissemmi inti jixa l-aħdar minn għalija. Jiftaħ jisu xibka. Ejwa. Biex jidentifika jekk hemm xi moviment ta' xi entità. Kien hemm il-kamera night vision qiegħda appuntata lej s-sodda u kien hemm wieħed minn dat tim tal-paranormal poġġew bil-qiegħda u kif poġġew bil-qiegħda. Kif poġġew bil-qiegħda għalaw xi ħadd jekk hawn xi ħadd jagħmel moviment. Jagħmel sinjal. U waqgħet kamera, bum. U mar ġabar il-kamera, insomma, reġa' tefaħħa f'posta u beża u ħareġ minn ġol kamera da. U f'daqqa waħda l-kamera qabdet tiddetektija bħal sħaba tinfetaħ. Hija l-unika evidenza li għandna ta' porta li jinfetaħ. Interessanti ħafna. Jeżisti il-video? Jeżisti il-video, iwa. Aha. L-unika evidenza li għandna ta' porta li jinfetaħ. M'hemm l-ebda video ieħor. Ġifieri dik l-unika. Mbagħad hemm video ieħor. Il-misteru wkoll tal-ħajpoġijom, ġiri smajtuh il-misteru klassi. Debunked. Taħseb? M'hemmx l-ebda rapport xejn dik hoax, ġifieri. Taħsbu li hoax? Inventata, ejwa. Qabel nagħlaq, x'inti tistenna mill-ghost hunt li ħanamlu? Appart il-ghost hunt, għax inti jorejtni filmat fejn ħammorru. All right. Li huwa stramp ħanoruh u jiena tleqqit, imma mbagħad għamilt li kurzita oħra. Kemm xi ħaġa tgħidet wara ftit sekondi wara.
Imma parti minn hekk dak id-dawl, men, dak id-dawl vera importanti għax parti mill-fenomenu. Allura jien qabel nagħlaq nista' ngħid dak id-dawl jista' jkun dik il-mara li deret bil-velu li qabad is-Sur John. U jiena ngħidlek di. Aqbad inti u foka lej xi ħaġa fid-dlam. U talaq u tebtib xajnejk. U tara kemm inti tibda tikkreja immaġini. Dan huwa esperiment illi ħadem. Rajta. U ħafna transfiguration mediums jużaw dan il-trick biex jgħidlek jgħidulek qed tara xi ħaġa u inti ovvjament jekk ħadħalli għajnejk bil-ħabba miftuħa kollu ħatibda tikkreja ċertu immaġini li mhumiex minnhom. Dan huwa ġifieri xi ħaġa xjentifikament illi taħdem ħadmet sewwa. Ġina dan l-esperiment provajtu. Mal-ħabib tagħna. Mhux ma' Antoine Cortis, kont mort ma' persuna oħra. Ejja, inti laqajtni miegħu. X'inhu? Il-ħabib tagħna l-medium. Ejja, m'hawnx għalik. Għal-bidu kont ħsibt li vera, biss però wara r-riċerki li għamilt, u rajt li kien tipo ta' trick qed tifhem biex inti minn għalih tipo jgħidlek isma' vera hemm xi ħaġa hemmhekk, però fir-realtà huwa lob li mħuħ. Interessanti. Ma xtieq insemmi ismu minn hawn nsellimlu wkoll, biss però kienet esperjenza wkoll li ħadd pjaċir. Ejja mhux hekk. Biss però Itallimt minn għandu ħafna u nieħu gost nikolli konversazzjonijiet miegħu, jiġifieri huwa persuna interessanti ħafna. Ejwa, xtaqt nġibu hawnhekk, kif hemm. Għandu idejat sbieħ jogħġbuni, ma hemm ċertu affarijiet ma naqbilx miegħu bħalma dejjem diskutejt miegħu. Jiena issa bieħu li meta nkun qed niddiskuti ma' xi ħadd mhux li Alla hekk iridu jkunu affarijiet. Tuħu pjaċir tisma' titkellem taqbel ma taqbilx. Ma taqbilx u hekk. Tittaċċetta wkoll ma tix tkun negattiv biss. Eżatt. Li konverzazzjoni tkun sabiħa. Tagħti ċans il-bniedem jitkellem ukoll. Ekku proset. Mela, nagħlqu aħna naraw kal Ghost Hunt. Jiena minn ħatijaj ħanġib l-apparat kollu biex nkun staw nagħmlu investigazzjoni intensiva. Grazzi tal-li rajtuna u ejja ħalli tarawna sa fil-Ghost Hunt, fil-avveniment li jmiss. Grazzi, għal darba oħra mela.